Il-ġurnata tal-bieraħ kienet iddominata minn maltemp kontinwu. Maltemp li beda minn sbieħ 3 u l-ilmijiet inġabru ftit wara. L-ewwel lokalitajiet affettwati kienu Birkirkara u l-Imsida. Fir-Rabat bdiewa li tkellmu ma' dan l-istazzjon qalu li din kienet l-aktar maltempata li ħallit ħerba sħiħa f'dawn l-aħħar 60 sena. Pont spiċċa nġar mill-kurrent filwaqt li fl-istess lokalità nġarru wkoll biċċiet kbar tat-tarmak. Bl-istess mod kienet affettwata l-Gżira Awċija fejn f'ċertu ħinijiet sa anke għamel is-silġ. Kienu bosta dawk il-persuni li nqabdu fil-vetturi tagħhom waqt l-arar. Fosthom żewġ vetturi f'Ixlendi, vettura oħra f'Marsalforn u 2 oħra fil-wied tar-Ramla l-Ħamra. Mill-maltemp tlaqtu wkoll il-karozzi tal-linja bla riva toħroġ stqarrija tgħid li minħabba x-xita qawwija kien hemm dewmien f'ċertu rotot. Din hija t-tabella li turi d-differenza bejn il-Power Station ta' Sargas u l-Power Station tal-BWSC. Power Station ta' aktar minn 200 miljun euro pajjiżna jkollu jħallas 124 euro għal kull megawatt hour illi naħlu. Bil-Power Station li qed tipproponi Sargas l-ispiża tal-fuel tonqos bi kważi nofs, 75 euro għal kull megawatt hour illi naħlu. Dan l-impjant li qed ikun propost b'xejn għal pajjiżna jaħdem b'sistema ta' biopaste li jfisser taħlita ta' adam ta' żebbuġ u fossil fuel. Impjant tajjeb għall-ambjent għax ma jermix carbon dioxide fl-arja minħabba li dan jinqabad b'sistema apposta u jiġi trasportat lejn id-Danimarka. Al kontrarju l-impjant tal-BWSC jarmi ma' 80% ta' carbon dioxide, wieħed mill-aktar gassijiet perikolużi li jikkawżaw it-tibdil fil-klima. Għalhekk Sargas qed jipproponu li jibnu l-power station tagħhom ħdejn ta' Dellimara biex apparti li jipprovdulhom l-elettriku dan l-impjant jaqbad sa 10% mill-carbon dioxide tal-BWSC. B'hekk Malta tibda tifranka uħud mill-multi kbar li ser timponi l-Unjoni Ewropea wara s-sena 2013 ġala darba naqbżu il-livelli rikjesti ta' emissjonijiet. L-istess dwar is-sulfur dioxide, in-nitrogen oxide u trap iswed. Bl-impjant ta' Sargas l-ebda wieħed minn dawn it-tliet emissjonijiet jew gassijiet li jikkawżaw ħsarat kbar fuq saħħet il-bniedem ma jispiċċa fl-arja. Għalhekk meta mistoqsi dwar dawn iż-żewġ impjanti, Henrik Fleischer jgħidlek. Oġġettivament, ambjentalment, kif tqabbel dal-impjant li qed tipproponu intkom mal-impjant tal-BWSC? Well, I believe that you're really then comparing apples with oranges in the sense. Naħseb li qed inxebbaħ it-tuffieħ mal-larinġ għaliex il-heavy fuel oil huwa l-aktar għoli u l-aktar li hemm jaħsar għall-ambjent. Dak huwa fatt. L-impjant li ieħor huwa tal-ġenerazzjoni tagħna biex inaqqas l-emissjonijiet kontijiet irħas. Allura naqbel mal-impjant tagħna. Dik hija l-opinjoni oġġettiva tiegħi. Worked very seriously to do away with all the emissions. Il-bieraħ tħabbret il-mewt tal-isqof awżiljarju Annetto De Pasquale li miet fl-età ta' 73 sena. De Pasquale twilet ħal-qormi fit-28 ta' Ġunju tal-1938 u kien ordnat saċerdot fis-7 ta' April tal-1962. Serva fil-Kummissjoni għad-Djar tat-Tfal kif ukoll fil-parroċċja ta' San Ġorġ ħal-qormi. Fl-1977 huwa ġie appuntat kanċillier tal-Kurja u segretarju pastorali fl-1986. De Pasquale sar vigarju ġenerali fl-1989 għal xi żmien huwa kien qed jissemma li jista' jkun is-suċċessur ta' Giuseppe Merċieqa bħala Arċisqof ta' Malta. Fl-Ingilterra illum eluf ta' ħaddiema mis-settur pubbliku se jkunu għaddejjin b'azzjonijiet industrijali u dan bi protesta għat-tibdil li hemm pjanat fil-qasam tal-pensjonijiet. Milquta mill-istrajk fost l-oħrajn skejjel li se jinżammu magħluqa, operazzjonijiet li se jkunu posposti jew ikkanċellati u fuq kollox tfixkil fl-operat tal-ajruporti fl-Ingilterra. Din tal-aħħar se taffettwa b'mod dirett Maltin ippjanati li jsifru lejn l-Ingilterra tul dan il-jum tal-istrajk. Mal-500 passiġġier huma bbukjati li jitilqu minn Malta bi 3 titjiriet li se jkollha l-Air Malta lejn l-Ingilterra tul il-jum tal-istrajk. 2 titjiriet lejn Heathrow u waħda lejn Gatwick. 80 persuna għażlu li jwaqqgħu il-booking li kellhom u jsifru ġurnata oħra. U dan wara li l-Air Malta offrit il-possibilità li passiġġieri jerġgħu jibbukjaw it-titjira tagħhom fuq waħda mit-titjiriet li għandha lejn ir-Renju Unit mingħajr ma jħallsu il-miżata tal-bidla fid-data. Fl-aħħar Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, il-Ministru Giovanna De Bono ftaħret dwar l-investiment li sar taħta fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Dakinhar hija qalet li qatt daqs illum sar investiment fil-qasam tas-saħħa f'Għawdex. Xi darba f'Għawdex sar investiment tant qawwi fil-qasam tas-saħħa?
It-tnejn imbagħad meta kienet twieġeb għal mistoqsija parlamentari ta' Mary Louise Colero Preca, Giovanna De Bono qalet li t-tindif fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex qed isir b'mod regolari. Madankollu serje ta' ritratti li għandu fideh One News meħuda ftit tal-jimilu juru stampa l-kollox differenti mill-impressjoni li qed tipprova tagħti il-Ministru Giovanna De Bono. Art imqaxra bil-pjanċi tal-ħadid jidhru u l-ħadid tas-suffett bis-sadid ħiereġ. Suffett sfrundat, soqfa mikxufin bil-pajpijiet u wires jidhru. Flimkien magħhom pajpijiet tal-heaters imsadda u faċċati tal-lifts imkisra. Huwa dak li qed jidher f'dawn ir-ritratti. Dawn ir-ritratti jiġdu l-istat ħażin li jinsabu fihom partijiet mill-Isptar ta' Għawdex.